Il-fat li wara 10 snin ikollok tammetti li għandek mudell ekonomiku li jrid jinbidel huwa l-akbar falliment tal-Gvern Laburista. Dan sostnih l-eks Prim Ministru ta' Malta Laurence Gonzi waqt intervista li kellu ma' The Malta Independent on Sunday. F'din l-intervista Laurence Gonzi qal il-Gvern immexxi minn Roberta Bela issa donnu realizza li fl-aħħar 10 snin ittieħdu deċiżjonijiet li ħolqu problemi kbar f'pajjiżna tant li diversi setturi spiċċaw arkub tejhom dan minflok ittieħdu deċiżjonijiet li setgħu kienu ta' benefiċċju għal pajjiżna. Hawnhekk Laurence Gonzi saħaq li s-soluzzjoni hija waħda ovvja u li l-pajjiż għandu bżonn bidla radikali fit-tmexxija u tmexxija ta' serjetà li tkun onesta kif ukoll ta' integrità. Huwa qal li fl-aħħar 10 snin rajna affarijiet li kienu frott ta' deċiżjonijiet ħżiena fosthom id-dil fraudolenti tal-istarijiet kif ukoll l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Barra minn hekk Laurence Gonzi qal li sfortunatament f'ħafna ċirkostanzi Roberta Bela jinsa li mhuwiex biss il-mexxej tal-Labor għaliex huwa wkoll Prim Ministru responsabbli mill-poplu kollu. Hawnhekk huwa insista li jippretendi li Prim Ministru ta' pajjiż jitkellem b'ċertu serjetà minflok diskorsi mimlija attakki partiġjani wieħed wara l-ieħor. Għaldaqstant meta mistoqsi jekk il-Partit Laburista għadu wieħed tal-ħaddiema huwa qal li l-Labor abbanduna dak kollu li kien jemmen fih dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista għadu jemmen fil-valuri li minn dejjem kien iħaddan.